Semmejt il-Formula 3, il-Formula 4 għaddi li minn moħħi il-Formula 1. Dik hija impossibbli li ssir f'Malta taqbel miha jew jista' jkun hemm xaq ta' dawn fil-futur. Le, hija mhux talli mhix hija impossibbli, talli ma tagħmel sens għal pajjiżna. Dik irridu nifhmu, mhux għax aħna mhux qed nappoġġjawha jew għax il-gvern ma jridx jagħmelha. L-ikbar problema hija l-art, però mhijiex kollox. Aħna meta ddiżinjajna trek u t-tul tagħha rajna li first and foremost jekk inti għandek driver li jrid jagħmel is-suċċess għal barra għandu kollox fiha biex dan jitla preparat kif suppost. Għandek long straights, għandek hard braking, fast cornering, għandek id-dislevel, ġridaw kollha li għandu bżonn driver biex jitrenja għedin fiha. Dik kienet il-priorità. Secondly, li rridu naraw hija il-feasibility tagħha. Iktar ma tkun kbira, iktar il-feasibility tagħha tonqos għax għandek iktar maintenance, trid iktar nies biex tirranja. So, dak ma kienx il-priorità tagħna, il-priorità tagħna huwa li t-tfal tagħna jkollhom fejn jipprattikaw u m'għandhomx għalfejn iborru barra minn Malta. Ikollok F1 tracks, għandek ċertu F1 tracks jispiċċaw jitilfu mhux jaqalgħu. Mela inti l-pajjiż qed toħodlu daqs kemm ħadna art għal 6 darbiet 7 sewwa biex inti tajt għandek F1 li hija ma tagħmel sens on the long run. Ġifieri dan sar studju u ma rridux ninsew li d-designers tagħna xogħolhom jisdiżinjaw F1 tracks. Ġifieri dan huwa punt importanti li ħanajt. Kemm id-design, kemm it-tul tagħha, kemm il-wisa tagħha, kemm l-art li ħadna, meta inti għandek designer bħal dan qed jappoġġja trek, jien m'għandi għalfejn immur imkien iktar. L-appoġġja dan ifisser li hija tajba għalina. Dawn huma designers li bħalissa qegħdin ilestu it-trek ta' Ġedda li ħad tkun qed tospita l-aħħar event tal-F1 dis-sena stess f'Diċembru li saret fir-Russja għamlu huma wkoll it-trek u għamlu ħafna iktar, ġifieri dawn huma nies li jekk ħadd meri lilhom jew inkella ħadd tipprova tgħidulhom għal xiex m'għamilx hekk jew m'għamilx hekk, naħseb tkun qiegħed tmeri naħseb il-bambini jena.